Il-konsorzju Elektrogas li se jkun qiegħed jibni l-impjant tal-gas f'Del Limara għal iż-żmien li fehandu jitlesta l-proġett ma nbidilx u li l-proġett se jsir fi żmien maħsub oriġinarjament. Wara li nhar il-ġimgħa li għadda kien iffirmat il-kuntratt bejn il-Gvern u l-konsorzju, Elektrogas Malta sostna li se jkun qiegħed jonora l-obbligi tiegħu inkluż il-ħlas ta' 30 miljun euro li se jitħassu skont it-talba l-proposti. Law il-ħidma teknika fuq il-proġett se ssir fi żmien qasir biex wara tkun tista' tibda l-fażi ta' kostruzzjoni. Elektrogas ikkonferma wkoll li l-ftehim iffirmat jirrispetta 18-il sena maqbula wara li ntażlet il-proposta tagħhom. Il-prezzijiet se jkunu stabbli wkoll għal 5 snin.